għal min tixtieq titlob. Flimkien ma faderrej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik. Nitolbu għal-raġel tiegħi li għandu d-depressjoni u għandu bżonn jagħmel operazzjoni biex il-mulej jagħtih il-kuraġġ. Nitolbu għall-qudusija tas-saċerdoti. Nixtieq nitlob għall-persuni li għamlu l-ħsara biex il-bambin jiftħilhom moħħhom u qalbhom. Nitolbu għall-ibni li l-mara twarbu. Nitolbu għan-nepotija li qiegħda tistenna t-tielet tarbija biex ikollha ħlas tajjeb. Nitolbu għall-persuna biex terġa' tqum fuq saqajha spiritwalment, terġa' tiftaħ qalbha l-Ġesu u tersaq bindiema vera lejn is-sagrament tal-qrar. Nitolbu għall-persuna sabiex il-mulej jgħinha tiftaħ moħħha fit-triq it-tajba u nitolbu wkoll għall-familja kollha tagħha biex il-mulej jieħu ħsiebha. Nitolbu għall-persuna li għandha bżonn il-fejqan. Nitolbu għall-mara minn taslima. Nixtieq nitlob għall-Emmanuel Żammit. Nitolbu għall-George. Nitolbu għall-konverżjoni ta' mara minn ħall-qormi. Nitlob għall-ommi li għandha d-demensja u tinsab ħażin. Nitolbu għall-familja Manġon minn Naxxar. Nitolbu għall-raġel li qiegħed għall-kura barra minn Malta. Nixtieq nitlob għat-tliet uliedi sabiex jikkonvertu u jsalvaw. Nitlob ukoll lill-Alla biex inkun infejqa minn tfixkil mentali u ħsibijiet ħżiena li x-xitan iġibli. Għandi bżonn il-paċi u t-tranquillità tal-mulej u li x-xitan jieqaf jisraq li lena u saħti. Ġesu huwa aqwa mix-xitan. Nitolbu ħafna l-tarbija li qiegħda ssibiju. Nitolbu għallina minn taslima għax marida ħafna. Nitolbu għall-persuna għax se tagħmel operazzjoni u qiegħda tibża. Nitolbu lill-kappillani iħeġġu lin-nies biex jitolbu r-rużarju u jew il-kurunella tal-ħnina divina bit-tpattija għad-disprezz li jsir fuq it-Trinità Qaddisa f'dan il-weekend fejn qiegħed jiġi ċċelebrat il-Halloween mill-lum il-ġimgħa 29 ta' Ottubru sa nhar il-Ħadd 31 ta' Ottubru b'mod partikolari bejn is-seba' ta' filgħaxija u nofs il-lejl. Nitolbu għall-persuna li tixtieq issib xogħol għall-qalba u titlaq bis-sliem minn fejn qiegħda. Nitolbu għall-anzjani u l-problemi li ġġib magħha x-xjuħija. Nitolbu wkoll għal-dawk li batu b'dimensja avvanzata li ġġib magħha ħafna disturbi mentali u persekuzzjoni. Nitolbu ħafna għall-persuna li għandha bżonn konverżjoni qabel tmut. Nixtieq li nitolbu għall-ħabiba tiegħi li tgħix il-Greċja għax għandha bżonn it-talb. Nixtieq nitlob għan-nepotijiet u għall-ħabiba tiegħi li qiegħda l-isptar u għal hija Ġesu jiena nafda fik. Nixtieq nitlob għall-midinbin moribondi biex jiksbu l-fiduċja fil-ħnina tal-mulej. Grazzi mulej tal-imħabba tiegħek u tal-li tisma' talbna. Nitolbu għall-oħti li muġuha ħafna b'dara u sejra tagħmel l-MRI biex il-mulej jgħinha. Nitolbok Ġesu għejn li żewġi fit-terapija għal ħelsien mill-panic attacks. Aħna nafdaw fil-ħnina divina tiegħek. Nitolbu għal binti u żewġa biex il-mulej jagħtihom il-grazzja li għandhom bżonn. Dejjem nafda fik, ħnina divina. Grazzi mulej u qalb ta' Marija. Nixtieq nitlob għal dawk kollha li qegħdin jivvjaġġaw f'dan il-maltemp ħalli jaslu qawwijin u sħaħ.
jitolbu għal ruħ oħd Grace mill-isla, Mary. Nitolbu għal ruħ żewġi Peter biex il-mulej jagħtih il-mistrieħ ta' dejjem u d-dawl ta' dejjem jiddi fuqu u fuq il-mejtin tal-familja tiegħi kollha. Nitolbu għal ruħ missieri Carmel Said u għal ruħ Paula Abela. Nitolbu għall-erwieħ tal-familja Baldacchino u għall-erwieħ tal-familja De Gabriele. Nitolbu għal ruħ l-Aziz John Spiteri li ħallina fit 18 ta' Ġunju tal-2013 sabiex jisriħ fis-sliem. Nitolbu għall-Aziza tagħna Ines Spiteri li ħallit din il-ħajja fit 30 ta' Settembru tal-2021. Nitolbu għal John Mamo li ħallina fit 12 ta' Ottubru tal-2021. Nitolbu għal Dennis Patch li mar jiltaqa' mal-mulej fil-25 ta' Ottubru tal-2018. Ħalla jibku t-telfa tiegħu lill-martu Amalia u liedu Denia u Charisse. Neputijiet Eliza, Neil, Noah u Emma. Ħames ħutu, Raba u Ħbieb. Nitolbu għal Carmel Grima li nhar l-4 ta' Novembru huwa eluq l-ewwel sena mill-mewt tiegħu. Nitolbu għal Melkin Farrugia minn Ħalaxa u li kien joqgħod iż-żurriq. Ħallina fi 17 ta' Ottubru tal-età ta' 40 sena. Ħalla jibku lill-ommu Mary, missieri Ċali, martu Carmen, żewġ uliedu subien, ħutu Kevin u Marija, Raba u Ħbieb. Għal-min tixtieq titlob? Flimkien ma faderrej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik. Ibatilna t-talba tiegħek b'SMS fuq 79 37 38 76 jew ċemplilna fuq 99 05 01 75. Jekk tixtieq tista' tibatilna kopja tas-santa ta' min tixtieq titlob għalihha. U fil-każ ta' anniversarji, żwieġijiet jew okkażjonijiet simili, tista' tibgħat ritratt tal-okkażjoni. Dan għandu jkun dejjem bil-permess tal-persuni involuti. Nirċivu r-ritratti minn għandek b-email fuq cenaklu@gmail.com jew WhatsApp fuq 79 37 38 76. It-talba tiegħek flimkien mar-ritratt jekk ikun hemm jiġu mxandra kuljum fuq Shake TV wara l-aħbarijiet ta' filgħaxija. Għal min tixtieq titlob? Flimkien ma faderrej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik.